Il-Ministru Clayton Bartolo u l-Kummissarju tal-Films Johan Grek komplew jidħlu f'aktar kontroversi wara li Times venat kif il-Gvern tajjar €900,000 biex qabbad direttur barrani u tim ta' 130 persuna jipproduċu video qasir għal Mediterranean Film Festival. Apparti il-fatt li Grek issa spiċċa jirreċta f'dan il-film, esperti fl-industrija jinsabu xxukjati kif il-Kummissjoni tal-Films issib l-eluf biex fi klimhom tiddandan mal-barrani. Fil-fatt atturi u producers jitkellmu magħna għalunna li dan il-video ma offra ebda valur miżjud lis-serata tal-Mediterranean Film Festival li kien pjattaforma għal Johan Grek biex jirġa' jippoppa mal-komiku David Walliams. Buħut mill-atturi Maltin jiddikjaraw li Grek biddel lilu nnifsu f'ċajta nazzjonali. Sorsijiet jgħidu li dan il-film Once Upon a Time in Malta sewa €900,000 lill-kaxxa ta' Malta u fih Walliams u Grek imorru lura fi żmien għall-epoka tal-kavallieri. Intant il-ġimgħa wara nofsinhar f'konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Claudette Buttigieg u Graham Bencini, il-Partit Nazzjonalista fakkar kif Johan Grek qed jagħmel dan kollu bil-barka tal-Prim Ministru u tal-Ministru Clayton Bartolo. Min-naħa tagħha Claudette Buttigieg saħqet li preżentament għandna gvern li m'għandu l-ebda problema li jberbaq flus il-poplu bl-addoċ, iżda mbagħad m'għandux flus għall-artisti lokali. Dan apparti li fakret li taħt gvern nazzjonalista kienu saru numru ta' produzzjonijiet internazzjonali u li l-Partit Nazzjonalista jemmen f'tisħiħ tal-industrija tal-films iżda huwa kontra l-infiq ta' flus bl-addoċ għal xejn b'xejn. Aħna kontra l-eżaġerazzjoni u l-isparpaljar. Ma jistax ikollok kummissarju tal-films jekk insaqsikom qatt rajtu filmati tal-kummissarji preċedenti ta' dan, ir-risposta hija le. Għax-xogħol l-kummissarju mhux li jkun hu l-artist prinċipali ta' film li jqum €900,000 li jwaqqa għar-redikolu lil min ġenwinament jaħdem b'mod artistiku u ta' livell f'dan il-qasam. L-istess kummissarju tal-films jonfoq il-flus biex jirridikola lill-industrija li suppost jagħti. Shadow Minister Graham Bencini qal li dan l-infiq huwa wieħed ferm irresponsabbli, speċjalment meta ma' kuljum li jgħaddi id-dejn ta' pajjiżna qed ikompli jisplod il fuq. Huwa spjega li fuq medda ta' sentejn il-Kummissarju tal-Films Johan Grek nefaq madwar €8,000,000 minn fondi pubbliċi għal film festivals. Dan apparti li David Walliams tħallas €120,000 sabiex jippreżenta l-Malta Film Awards. Hija inkwetanti ferm u ferm iktar għaliex dan id-berbiq tal-flus tal-fondi pubbliċi, dan il-mod irresponsabbli dan il-gvern qed jamministra fondi pubbliċi u dawn il-pagamenti kollha li xi kultant laqas inkunu nafu jew ma nagħtaw spjegazzjoni għalfejn qed isiru waslitna f'punt fejn l-Unjoni Ewropea se tiftaħ proċeduri ta' deficit eċċessiv kontra pajjiżna. Allura aħna bħala oppożizzjoni bħala Partit Nazzjonalista għal darb'oħra nappellaw lill-gvern biex jibda jamministra flus il-poplu b'mod responsabbli u jieqaf iberbaq flus il-Maltin u għawċin kollha. Giulia Falzon għal Net News.